Sal-aħħar ta' Jannar li ġej, il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Ambjent se jkun qed jagħmel protokoll għal protezzjoni tas-siġar. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia waqt il-konferenza Greening Our Grey. Il-Ministru Aron Farrugia qal kif dan il-protokoll se jinkludi sabiex dawk li jħawlu s-siġar ikomplu ikunu responsabbli u ma jitilqux is-siġar li jkunu ħawlu. Bażikament li ngħidu huwa li huwa tajjeb ħankomplu nħeġġu entitajiet governattivi, kunsill lokali, anki dawk privati illi jħawlu s-siġar. Però huwa importanti li mhux tħawel siġra biss imma li tieħu ħsiebha. U allura il-protokoll ħajtkellem ċar dwar dawk li ħajħawlu s-siġar x'biħsibhom jagħmlu, x'għandhom jagħmlu biex jieħdu ħsieb dik is-siġra partikolari. Il-Ministru Aron Farrugia qal kif din is-sena kienet l-aktar sena li fiha tħawlu siġar. Waqt din il-konferenza, il-Ministru Farrugia qal kif fix-xhur li ġejjin il-Gvern se joħroġ pjan sabiex ikun hemm tħaddir fiż-żoni urbani madwar Malta u Għawdex. Il-Ministru Farrugia ħabbar li se titwaqqaf struttura ġdida bil-imsieħba ewlenin li tara li qed isir dan il-pjantazzjoni. Huwa semma kif il-Gvern għaddej b'xogħlijiet ta' tħaddir urban fosthom Santa Venera, il-Mosta, Ħażabbar u l-Marsa. Dan apparti l-iskemi ta' tħaddir ta' faċċati tad-djar fuq il-bjut u l-green walls. Imissa jonqos li mmorru għal pass li jmiss, dak li l-poplu jistenna minna. U llum ħabbart f'din il-konferenza blueprint li ħankunu qegħdin nitbu flimkien mal-Planning Authority u l-awtoritajiet konċernati biex bekk ikonna sa pjan għażmin li ġej, ikun hemm fil-Gvern, ikun hemm f'dal portafol partikolari biex bekk il-pajjiż ikun fuq binarji ċari ta' x'tip ta' ambjent urban se jkollna madwar il-pajjiż. Din il-konferenza tkellem ukoll Dr. Antoine Zambit, lettur fl-Università ta' Malta li saħaq fuq l-importanza ta' tħaddir fl-urban. Illum nafu wkoll illi investiment f'infrastruttura ħadra tista' ġib magħha investiment ikbar mill-aspett soċjo-ekonomiku. Ġifieri il-benefiċċji huma ħafna ikbar, apparti il-fatt ovvjament illi għas-saħħa tagħna din it-tejjiba minħabba illi il-pollutants li hemm fl-arja jiġu miġbura.